The sun goes down, the stars come out. Jibda x-xahar ta' Mejju, xahar li jressaqna aktar lejn is-sajf. Dan ifisser ukoll li matul dan ix-xahar jibdew jolew it-temperaturi u m'għandniex ngħidu tiżdied il-qawwa tax-xemx. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-istqarrija tal-bidu ta' kull xahar dwar it-temp fix-xahar ta' qabel reġgħu issa biex kulħadd joqgħod attent mir-raġġi tax-xemx u li wieħed għandu jevita li joqgħod fix-xemx bejn il-11 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Sa dan it-tant ix-xahar li għadu kif intemm kien l-iktar April sħun f'dawn l-aħħar 90 sena. Temperatura medja ta' 17.7 gradi, April kien ftit aktar minn 2 gradi, iktar sħun mill-medja. L-iktar ġurnata sħuna x-xahar li għadda kienet it-13 tax-xahar, meta l-ogħla temperatura kienet ta' ftit aktar minn 25 grad Celsius. Kollox f'April niżlet ftit inqas minn 19 mm ta' xita, jiġifieri madwar 4 mm inqas mill-medja ta' xita li normalment tagħmel fix-xahar ta' April.